Qiegħed il-belt ġo skola jisimha St. Albert the Great College, hija skola tal-boys u l-girls flimkien, skola tal-primarja u sekondarja u fiha ħafna tfal bravi smajt u se nkun naf dal-waqt hekk mhux tfal bravi għax inġabru kollha biċċa minnhom insomma. Hawnhekk f'din is-sala ħanitlu u nagħmluhom ftit awareness fuq jekk jafux x'ifissru t-tabelli ta' triq u x'suppost tagħmel u ma tagħmilx fuq tal-linja. Entru. Bonġu! Ajjenin daqsxejn imma. Ejja, bonġu! Naqadna mal-Malta Public Transport li biex induru l-iskejjel u naraw kemm tafu tabelli u sinjali kif kienet jgħid Mr. Mallija fi triq. Nollu l-ewwel waħda? Mela, di, xi tfisser di? Ejja, istrina għaw, diġà, għaw. Inti ejja, malaj. Ejdilna. Li jekk xatet jirranġa xi ħaġa ma għandux minn ħdeħ. Prosit, ta' kif isser li hemm xi ħadd fi triq qed jaħdem u allura tittoqgħod attent jew ma tgħaddix mehdeq. Diha nara ftit fil-bord. Ejja, inti, ejja. Ejja, mela, ejja. Ma nistax niġi jien. Mela. Arata f'xini? Arajt ejdilna. Ma tistax iddur. Ma tistax iddur, eżatt, għandu raġun. Ma tistax iddur juter. Ila. X'inhu dawn tal-linja għandhom? Bdew issa milhomx. Tal-linja bike. Suppost intom tafu x'inhu dan, għax jeġġu l-belt dan. Mal meta jkollok xi emerġenza u ma lħaqtux il-karozza tal-linja tista' tmur bil-rota. Iwa, mhux ħażin, tista' m'hemmx għalfejn ma tkunx il-ħaqta tal-linja, tista' taqbad u tieħu r-rota mill-ewwel għandhom ir-roti wkoll. Din kienet miġjuba lilek minn Malta Public Transport u Fondazzjon Mapfre. Jekk tittar iktar videos ta' Xarabank, qafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlinna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkun minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellaw video ġdid, qafas subscribe.